Il-Prim Ministru Robert Abela ma jridx inaqqas ir-rata tal-VAT lill-istabbilimenti u r-ristoranti lokali bħalma qed tappellalu l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering. Preżentament, ir-rata tal-VAT hija dik ta' 18% b'lejn se tappella sabiex pajjiżna jadotta ċertu miżuri bħal pajjiżi ġirien fil-Mediterran u fl-isfond tal-inflazzjoni li dejjem terfa' rasa, il-Gvern inaqqas ir-rata tal-VAT għalihom. Xi ħaġa li Robert Abela qed jibqa' jirreżisti. Net-News taqsal il-Prim Ministru jekk hux se jkun qed jilqa' dal-appell Babela jgħid illi il-Ministru Clyde Caruana qed jiġi miżinterpretat b'dak illi qal. Li kieku nagħtu dawn il-konċessjonijiet kollha li tnaqqas lemm u tnaqqas law, wieħed ikun qed jistieden sabiex jidħlu iktar operaturi fis-suq li jieklu aktar mill-bottom line tal-businesses. Kemm Clyde Caruana u inqas Robert Abela fl-ebda mument ma sostnu li lesti naqsu r-rata tal-VAT u minflok Abela jbaxxi rasu għal dak li qed jitolbuh l-istabbilimenti u s-sidin tan-negozji jinsisti li jrid inaqqas biss il-corporate tax u jirranġa l-personal tax bands punti imweda fil-manifest elettorali ta' sentejn ilu u li għadu ma wettax. Meta tara l-marġini ta' profitti ikkumparat mal-ispejjeż li għandhom, m'għandhomx dak il-profitti li forsi wieħed qiegħed jimmaġina li għandhomx, faċli titkellem il-kumdita u tkun populist u tgħid għax għandhom prezzijiet għolin, imma l-ispejjeż tagħhom aħna rajnihom meta tibda tara u titkellem magħhom ras imbras minn huma l-operaturi tal-ristoranti differenti tara kemm għandhom overheads illi mhumiex żgħar. Jiena nemmen illi bit-tnaqqis tat-taxxa li huwa propostu li joħroġ mill-manifest elettorali, nemmen li se nkunu qegħdin nagħmlu improvement sostanzjali fis-sitwazzjoni. Lejset tibqa' tinsisti biex ir-rata tal-VAT tonqos u insistiet li tinsab imħassba kif il-Ministru tal-Finanzi lanqas biss qed jikkunsidra li dan iseħħ fl-istess waqt illi entitajiet kummerċjali barranin qegħdin jaħdmu f'dan il-qasam f'pajjiżna qed jibbenefikaw minn rati inqas minn dawk lokali. Anke l-Kamra tal-SMI se tisħaq li l-VAT għandha tonqos minn 18% għal 15% dan apparti l-proposta li titneħħa t-taxxa tas-sisa li qed tolli il-prezzijiet.